Ommi mietet mingħajr ma ħadet ġustizzja l-assassinju ta' binta għaliex xi ħadd għamel kuntratt biex joqtolha permezz ta' bomba qawwija. Hekk kitbet Mendi Mallija uħt Defni Caruana Galizja hekk kif il-ġuri ta' Jorgen Fenek issa daħal fit-tielet jum tiegħu. Fuq il-medja soċjali Mendi Mallija fakret li l-familja se terġa' tgħaddi mill-esperjenza li jisimgħu recordings li kien ħal midilmen Melvin Tawma fejn kien intqal b'mod ċar li Caruana Galizja ma kellix tispiċċa bħal Romeo Bownu u s-salva mill-isplużjoni tant li jagħmlu bomba qawwija imsaħħa bi fliexkun mimli petrol biex żgur tinqatel fil-post. L-assassinju tagħha seħħ fil-bidnija wara li splodew il-bomba li kienet poġġiet taħt is-sit tal-karozza li l-ġurnalista kienet qed issuq, eżatt wara li telqet mid-dar tagħha. Fuq Facebook Mendi Mallija ppubblikat ukoll ritratt mill-isbaħ meħud fl-2003 ta' oħta ma' missiera u qalet illi din hija Defni, dik il-mara umana illi b'kuntratt ħasdula ħajjita. Fakret kif omma illum mietet u mhux se tara li ssir ġustizzja ma' Defni Caruana Galizja filwaqt li missiera għadu qed isegwi online il-proċess kollu illi għaddej f'dan il-ġuri. Jgħalqet b'appell għal ġustizzja u biex il-pajjiż iqum. Il-qtil ta' Defni Caruana Galizja seħħ kważi 9 snin ilu, 4 xhur wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017.